Mit-jum mit-telfa elettorali diżastruża li ġarrab il-Partit Nazzjonalista, Simon Busuttil, il-kap tal-partit, għażel li jsejjaħ konferenza tal-aħbarijiet biex skont hu juri kif il-partit għadda minn perjodu ta' tranzizzjoni. Iżda minn dak li qal l-istess kap tal-Partit Nazzjonalista jidher ċar li għadu ma tallimx mill-iżbalji li wetta il-Partit u l-Gvern Nazzjonalista u li minħabba fek il-poplu Malti esprima l-sfiduċja assoluta fl-aħħar elezzjoni ġenerali. Minkejja li għaddew bis 43 jum minn meta nħatar kap tal-Partit Nazzjonalista, Simon Busuttil qal li dawn il-100 jum li għaddew kienu żmien ta' trasformazzjoni fejn il-partit kienet jilqa' lil kulħadd. L-istess diskors intqal mill-Viċi Kap Beppe Fenekadami. Jiena niqpa' ngħid li dan il-Partit Nazzjonalista dan il-partit hemm post għal kulħadd. Iżda fl-istess nifs Busuttil jammilha ċara li l-eks deputati nazzjonalisti Franco De Bono, Jeffrey Pulicino Orlando u Jesmond Muljet m'għadhomx aċċettati fil-Partit Nazzjonalista. Dwar Franco De Bono, Jeffrey Pulicino Orlando u Jesmond Muljet m'għandix aktar kummenti xi nżid għaliex dawn kif taf inti ġew deselected mill-Partit Nazzjonalista, jiġifieri m'għadhomx kandidati tal-Partit Nazzjonalista u l-aħħar darba li ċċekkjajt kienu militanti tal-Partit Laburista. Meta mistoqsi dwar il-kariga l-ġdida li ngħata Franco De Bono bħala koordinatur ta' riformi kostituzzjonali, Simon Busuttil wieġeb li l-Partit Nazzjonalista mhuwiex komdu b'din id-deċiżjoni. Fil-konfront ta' John Dalli li aċċetta jingħata rwol eżekuttiv it-tmexxija tal-qasam tas-saħħa, Busuttil qal li l-Oppożizzjoni se ssegwi l-operat ta' Dalli u tagħmel il-kritika tagħha fil-konfront tiegħu. La darba John Dalli qiegħed jagħti servizz il-Gvern, aħna bħala Oppożizzjoni ser nagħmlu xogħolna ta' oppożizzjoni fil-konfront ukoll ta' John Dalli u l-ħidma tiegħu fl-isptar. Minkejja l-attakki tal-Oppożizzjoni fuq il-ftehim li sar maċ-Ċina dwar l-istudju ta' fattibilità għal pont bejn Għawdex u Malta, Simon Busuttil quddiem il-ġurnalisti qal il-Partit Nazzjonalista huwa favur l-investiment li qed isir mill-Gvern Malti mal-Gvern Ċiniż. Il-Partit Nazzjonalista mhux talli mhuwiex kontra investiment miċ-Ċina f'pajjiżna, talli huwa favur investiment miċ-Ċina.